Ir-riżultat ta' referendum ta' Renju Unit kien xokk qawwi għall-istess Renju Unit, l-Unjoni Ewropea u l-pajjiżi membri fl-Unjoni. Però ir-reazzjoni kienet waħda ħażina, bis-sitt fundaturi tal-Unjoni Ewropea iltaqgħu wieħedhom. Xi ħaġa li sfat fil-kritika tal-Prim Ministru Joseph Muscat fil-Parlament waqt tqarrija ministerjali. Dan kien eżattament dak li ma kellux isir. L-Ewropa li tħallna fija m'għandix tagħmel distinzjoni ben pajjiż u ieħor. L-idea ta' grupp ta' pajjiżi fundaturi hija nostalġika u sorpassata bir-realtajiet ġeopolitiċi tal-lum il-ġurnata. Intbat messaġġ ħażin li darras. Il-Prim Ministru tenna li m'għandniex inkunu elitisti u arroganti u niġġudikaw lill-votant Brittaniku bħala ignorant. Nifhem l-importanza tal-invokazzjoni ta' artiklu 50. Iżda hemm bżonn li d-diskussjoni tiffoka fuq l-affarijiet li mmotivaw li l-maġġoranza fir-Renju Unit jivvota kontra. Għaliex nemmi li dawn il-motivazzjonijiet mhumiex konfinati għar-Renju Unit. Għal daqstant tenna li l-Unjoni Ewropea trid tieħu talima u tinbidel. Unjoni Ewropea li għandha tkun iktar flessibbli, imsejsa fuq prinċipji u valuri u tilleġiżla fejn jidħol il-ġid komuni. Kif diġà għedt, ma naqbilx ma' Ewropa one size fits all. U nemmen li kif ġara fil-każ tar-Renju Unit din il-mentalità tbiet in-nies aktar milli tqarribu. Għalhekk se nara li l-Gvern Malti ikun aktar sod fil-pożizzjonijiet tiegħu u li ma nbaxxux rasna għal kwistjonijiet li jistgħu jipperikolaw ix-xogħol u r-ritmu ekonomiku f'Malta. Il-Prim Ministru tenna li l-Gvern Malti u preparat għall-Brexit b'ekonomija b'saħħitha u tmexxija soda. Dan fl-istess waqt li tenna li l-bidliet mhux se jibdew iseħħu minnu fih għaliex fakkar li l-proċess ta' ħruġ mill-Unjoni Ewropea jafjihu minn tal-inqas sentejn. Fil-waqt li semma bosta sfidi żitt jgħid li l-ħruġ ta' Renju Unit jista' jġib opportunitajiet ġodda l-pajjiżna. Fosthom il-wasla ta' iktar studenti li jistgħu jiġu Malta jitalmu bl-Ingliż. Hemm opportunitajiet fl-oqsma tas-servizzi finanzjarji u tal-gaming u diġà bdejna naħdmu on the ground biex nitkellmu mal-providers. Hemm opportunità b'mod partikolari fil-qasam tal-asset management, għax dan huwa settur li nemmnu li Malta tista' tkun attraenti u nistgħu noffru bażi Ewropea effettiva alternattiva Renju Unit fl-Unjoni Ewropea. Mitlita filgħodu se tinfetaħ helpline biex kull min għandu xi dubju jew mistoqsijiet dwar Brexit jingħata risposti ċari. Dan permezz tas-sit servizz.gov.mt u n-numru 152. Ejja kollha flimkien niġbdu ħabel wieħed fl-interess nazzjonali. Il-livell ta' preparazzjoni, il-kompetenza ekonomika u l-kwalitajiet ta' leadership ta' dal-pajjiż għandhom iwassluna sur President biex inkomplu nsostnu it-triq ta' suċċess li qabad pajjiżna.